B'investiment ta' €195,000 finanzjat mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, sar proġett b'kollaborazzjoni bejn iċ-Ċentru għall-Biomediċina u ċ-Ċibernetika, id-Dipartiment tax-Xjenzi tal-Ikel u n-Nutrizzjoni fl-Università ta' Malta u l-Farm Fresh Limited fejn instab mod li wieħed jista' jara f'kontaminazzjoni tal-mikrobi fl-ikel iżjed malajr. Ir-riċerka kienet iffukata li iżjed fuq il-ġbejniet għaliex fil-proċess li d-din tkun qed issir li ma' proċess jieħu diversi xhur sabiex il-ġbejna tiżviluppa t-toma tagħha, ikun hemm ċans li l-ġobon jiġi kontaminat minn fungi u bekk ma jkunx sigur biex jittiekel mill-bniedem. Sabiex tiġi eżaminata din ir-riċerka ġiet prodotta ġbejna u tpoġġew biċċiet ta' dawn il-mikrobi iżolati. F'kumment mal-lettur fiċ-Ċentru għall-Biomediċina u ċ-Ċibernetika fl-Università ta' Malta, għallilna li permezz ta' kamera iperspektrali se tinsab il-kontaminazzjoni fi stadju bikri. L-idea hija li nkun nistgħu nispazzjonaw u nidentifikaw il-preżenza ta' daw il-mikrobi f'fażi kmieni ħafna u b'saħħatek jekk hemm xi kontaminat ikun jista' jiġi identifikat aktar kmieni minn testijiet li jsiru s-soltu. Din riċerka għadha għaddejja xi ħaġa li qed inkomplu naħdmu fuqha, ma l-implikazzjoni hija li fl-aħħar mill-aħħar il-prodotti li jkun li jaslu id-dar tagħna jkunu dejjem aktar sikuri u safe għall-ikel. F'avveniment li sar fiċ-Ċentru għax-Xjenza l-Esplora, il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Pulicino Orlando qal li l-Kunsill joffri appoġġ mhux biss lill-istituzzjonijiet akkademiċi, iżda wkoll lill-entitajiet privati u pubbliċi li jieħdu interess fir-riċerka u l-innovazzjoni. Min-naħa tiegħu il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici stqar li dan il-proġett jitfadawl fuq l-importanza li r-riċerka u l-innovazzjoni għandha l-ekonomija. Llum qed niċċelebraw dawn ir-riżultati li jwasslu għal xi ħaġa ġdida illi se jkollha użu ekonomiku fejn jidħol il-qasam tal-ikel. U din hija xi ħaġa li ħa se nkomplu nibbuttaw il qudiem.